Hemm bżonn li l-pajjiżi tal-Mediterran jingħaqdu b'messaġġ wieħed u b'saħħtu ħalli l-pis tal-immigrazzjoni irregolari jinqasam bejn il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan kien l-appell tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt laqgħa ta' korteżija ma' Dimitrios Dzungas, l-ambaxxatur Grieg għal Malta fid-dar ċentrali tal-partit. Adrian Delija qal li l-immigrazzjoni qed tkun ta' pjaga partikolarment tal-pajjiżi fil-Mediterran. Madankollu ftit li xejn qed naraw impenn mill-kumplament tal-pajjiżi Ewropej biex il-pis jinqasam b'mod xieraq. Tal-istess idea kien l-ambaxxatur Grieg li rikonoxxa kif bħala pajjiżi Mediterrani għandna ħafna sitwazzjonijiet x'naqsmu bejnietna, negattivi bħall-immigrazzjoni, daskemm pożittivi bħas-sajf twil li ġib miegħu aktar turiżmu minħabba t-temp Mediterranju. Dimitrios Tsongas qal li kemm ilu f'Malta anke qabel ma nħatar ambaxxatur għal pajjiżu mill-ewwel ħassu daqs li kieku jinsab f'daru, dan anke minħabba l-istil ta' ħajja simili tan-nies taż-żewġ pajjiżi. Preżenti għall-laqgħa kien hemm ukoll il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Affarijiet Barranin Carmen Mifsud Bonnici u s-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Rosalind Bourke Knight.